iċ-ċelebrant tal-qudisa tal-lejla huwa Monsinjur Carmelo Refaro. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Ejja ħuti nitolbu lil-mulej il-qana u jaħfrinna. Nejdu fl-imkien nistqar l-Alla li jista' kollox li l-kom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-klim u bl-emil billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, flimkien, glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet. Infaħruk, nadurawk, inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħid nubiet ta' dinja ħenna għalina. Int li tneħħid nubiet ta' dinja ilqa talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Noffru din il-quddisa għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju. U nixtieq nagħmel intenzjoni partikolari għal kull wieħed u kull waħda minnkom. Naf li hawn diversi minnkom li qed jitolbu grazzja partikolari. Nitolbu iqaf mulej ma' dawn il-qaddejja tiegħek, xerret jubitek fuq kull min jitolbok, ġeddet u ħares il-kull min joġob lilek, f'dawk li fġieħ tagħhom jarfuk, ħalliq tagħhom, bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan, flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien, fid-deżert, il-ġema kollha ta' Ulied Iżrael bdew igergru kontra Mosè u Aaron. Ulied Iżrael qalulhom: mhux li mitna nbit il-mulej fl-art tal-Eġittu, meta konna ħdejn il-borom tal-laħam u konna nieklu ħobs bix-xaba. Ħriġtuna f'dan id-deżert biex toqtlu bil-ġuħ din il-ġema kollha. Il-mulej imbagħad qal lil Mosè: ara, se nibatilkom xita ta' ħobs mis-sema. Il-poplu kollu joħroġ u jiġbor minn jum għal ieħor kemm ikun jeħtieġ għal ġurnata biex hekk inġarrabhom u nara jimxux mal-liġi tiegħi jew le. Jien smajt id-gir ta' Ulied Iżrael. Kellimhom u għejdilhom: fil-għaxija tiklu l-laħam u filgħodu tixbgħu bil-ħobs u tkunu tafu li jiena l-mulej Alla tagħkom.
U ġara li fil-għaxija deret għata summien tittajjar fl-oli u għattiet it-tinet kollha u fil-għodu kien hemm wiċċ nida madwar it-tinet. Meta din in-nida qabet, fuq wiċċ id-deżert kien hemm xi ħaġa rqieqa qisha ġlata fuq l-art. Malli u li Iżrael raw dan, bdew jgħidu wieħed lill-ieħor: Minu? Għax marfux x'inhu. Mosè qalilhom: danu l-ikel lill-mulej tagħkom biex tieklu, il-kelma tal-mulej. Salmi sponsorjali ngħidu flimkien: il-mulej tagħhom il-qamħ mis-sema, il-mulej tagħhom il-qamħ mis-sema. Dak li smajna u tallimna, dak li qalulna mis-sirijietna, inxandruh lin-nisel ta' warajhom. Tifħir il-mulej u l-qawwa tiegħu u l-ġubijiet li jagħmel ngħidu flimkien: il-mulej tagħhom il-qamħ mis-sema. Imma hu ordna isħab fl-oli u fetaħ bwieb ismewiet u xita ta' manna batilhom xieklu tagħhom il-qamħ mis-sema. Ngħidu flimkien: il-mulej tagħhom il-qamħ mis-sema. Kull wieħed kiel il-ħobs tal-qalbenin, ikel bix-xaba batilhom u daħħalhom fl-art imqazza tiegħu fuq l-għolja li kisbet il-leminija tiegħu. Ngħidu flimkien: il-mulej tagħhom il-qamħ mis-sema. Tieni qari. Qari mill-Ittra ta' San Pawlo Apostlu lill-Efesin. Ħuti. Jiena dan ngħidilkom u nwissikom quddiem il-mulej li ma tġibux iżjed ruħkom skont ma tġibu ruħhom il-pagani bil-bluwa ta' moħħhom. Imma intom mhux hekk tgħallimtu l-Kristu. Jekk intom smajtuh u tgħallimtu skont il-verità li jif Ġesu, jiġifieri li għandkom twarbu l-ħajja tagħkom ta' qabel u tinżgħu il-bniedem il-qadim imħassar bix-xewqat tal-pjaċiri qarrieqa u li għandkom tiġġeddu b'tibdila spiritwali tal-fema tagħkom u tilbsu l-bniedem il-ġdid maħluq skont Alla fil-ġustizzja u l-qdusija tas-sew. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien in-nies meta ntebħu li fuq id-dajsa la kien hemm Ġesu u laqqas id-dixxipli tiegħu telgħu fuq id-dajes u marru lejn Kafarnawm ifittxu lil Ġesu. U meta sabuh in-naħa l-oħra tal-baħar staqsew: Rabbi, meta ġejt hawn? Ġesu weġibhom: tassew ngħidilkom, intom qed tfittxuni mhux għax rajtu sinjali, imma għax kiltu mill-ħobs u xbajtu, tħabtu, mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda għall-ikel li jibqa' għal ħajja ta' dejjem. Dak li bin il-bniedem jagħtikom. Għaliex lilu Alla l-missier immarka bis-siġil tiegħu. Imbagħad staqsew: u aħna x'għandna nagħmlu biex nagħmlu opri ta' Alla? Weġibhom Ġesu: l-opra ta' Alla hija din, li intom temnu f'dak li huwa bagħat. Qalulu: u x'sinjal se tagħmel biex aħna narawh u lilek nemnuk? Sejjer tagħmel. Missirijietna kielu il-manna fid-deżert u mietu. Bħal m'hemm miktub tagħhom il-ħobs mis-sema. Weġibhom Ġesu:
tassew ngħidilkom, Mosè ta'kom il-ħobs mis-sema, iżda missieri jagħtikom il-ħobs tassew mis-sema, għax il-ħobs ta' Alla huwa dak li jinżel mis-sema u jagħti ħajja lid-dinja. Qalulu huma, Sinjur, għatina dejjem minn dan il-ħobs. U weġibhom Ġesu, jien u l-ħobs tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ, u min jemmen fija ma jkun qatt bilaċċ. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-bniedem għandu ħabta ġo fih, ifittex u jagħmel sewwa, għax l-bambin żejnu bir-rieda imma l-iktar bir-raġuni jagħmel sew jistaqsi. U n-nies tal-Vanġelu tal-lum tinsewx issa ħajkolna 4 teħdut imqasmin fuq dan il-Vanġelu tal-ħobs tal-ħajja jew tal-Ewkaristija, qed inkomplu mad-darba l-oħra, in-nies marru ifittxuh u qalulu kif ġejtaw. U Ġesu qalilhom, intom taf għaliex qed tiġru warajja? Intom taf għaliex qegħdin tfittxuni? Għax id-darba l-oħra kontu bil-ġuħ u tmajtkom, imma hawnhekk se jagħmel pass il quddiem. Tħabtu, stinkaw, mhux għall-ikel li jgħaddi, imma għall-ikel li jibqa' għal ħajja ta' dejjem. ċarissima, Alla tagħna huwa ħaj u ried li aħna ma nkunux katavri ambulanti jew katavri b'destinazzjoni li se nispiċċew. Alla tagħna l-iktar ħaġa sabiħa li jagħmel fl-iktar lejl li kien batut aw l-lejl qabel ma tradewh, qabel ma salbuh, tana l-isbaħ ħaġa, tana lilu nnifsu. Eżistijaj. Nistħajilna hekk bħal dawk in-nies. Aħna li ġejna f'dan il-post għażiż. Induru lejn Ġesu li qed jgħidilna isma' stinkaw, tħabtu, u dawk in-nies qalulu tina, għatina minn dak il-ħobs, dak li jaqta l-ġuħ, għatina minn dak li jaqta l-għaċ. Ekku Ġesu jgħid il-fidi kollox, il-fidi kollox, ħbib tiegħi. Ejjew insaqsu ftit. X'marru jagħmlu n-nies ifittxu l-Ġesu? U int, u jien, la qegħdin hawnhekk, x'qegħdin infittxu? Xi serħilna qalbna? Hekk Ġesu llum jgħid jien nixtieq nagħtikom il-ħajja. Jiena ħaj, jiena kont mejjed immissa ħaj l-irxoxt, jiena ħaj u l-lejla se tagħmlu esperjenza tiegħi ħaj fil-ħobs tal-Ewkaristija waqt il-konsagrazzjoni u t-tqarbin. U għax jiena ħaj, jien nixtieq li int ma tmutx. Tista' tmut ta' 16. Mhux għax jagħmlulek funeral, għax tibda tgħid off xi dwejja, xbajt ngħix. U tista' tkun ikollok kollox u tibda tgħid u x'qegħdin nagħmlu hawn, off u x'qegħdin nagħmlu. U minn għalina nkunu qed ingergru sħana, imma nkunu qed ingergru għax ma nafux għalfejn qegħdin hawn, x'ġejna nagħmlu hawn. U bħal dawk in-nies infittxu. L-ikbar dnub tafu x'inhu? Li ninfixlu. Jiġifieri ma nindunawx għalfejn qegħdin hawn. Għalfejn qed ngħix.
minn ġej u fejn sejjer. U billi din mhix faċli, għall-ebda bniedem mi faċli, aqas għal Kristu ma kienet. Ġesu baqa' magħna fl-Ewkaristija. Kbira d-devozzjoni lejn il-Madonna, imma ferm u ferm ikbar l-imħabba lejn l-Ewkaristija. Missirijietna għalhekk bnewlu l-isbaħ dar lil Ġesu. Għalhekk poġġew l-isbaħ tabernaklu. Għalhekk ridu li qalbhom tkun l-isbaħ post għax hemmnu fil-Qudiesa, hemmnu fl-Ewkaristija. Tafu nies minn tagħkom forsi intom stess għandi bżonn dan il-ħobs. Għax min jiekol minn dal-ħobs jgħix. Iwa kemm tgħix 60-80 ftit tlimm il-pensjoni jew ftit tlaw qabel il-pensjoni, kemm tgħix? Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ejjew nieqfu hawnhekk ħbib tiegħi. Qegħdin fil-ġranet tal-Kwindiċina ta' Santa Marija. Diġà għaddew diversi ġranet. Imma mexxin lejt tas-sajf. X'ħajtina dak il-kuraġġ li aħna wkoll bħal din l-om tagħna impitra fuq dan il-kwadru f'din l-ikona sabiħa. Mnejn instema' l-leħen ejja. Fejn il-Madonna qaltilha l-Karmela Grima ejt 3 Ave Marijiet. Għaliex 3 Ave Marijiet? Lurt qalet ejdu Rużarju, Fatima qalet ejdu Rużarju, u l-isbaħ talba l-iktar l-għandha bżonna llum u f'dawn il-ġranet. Għax id-dinja mdendla u d-dim deċiżjonijiet importanti. Qed ngħid tal-paċi. Il-Madonna qaltilha għadu nur ta' dawk it-3 ijiem li ġismi dam fil-qabar. Ħbib tiegħi, aħna mhux maħluqin għal-mewt. Inkella x'qed nagħmlu hawn kieku Kristu ma qamx mill-mewt. Aħna il-mixja tagħna mhix maħluqa sal-qabar u mhux li kien li nemnu li l-ħajjitna tibda fil-fulfillment li lien mill-qabar. Aħna mhux maħluqa u ma nafux fejn sejrin għad-destin. Ħbib tiegħi, aħna maħluqin biex ngħixu. Dik l-immaġni tal-aħħar xena. B'Ġesu bil-ħobs fideħ qed jgħidilna danu ġismi u danu demmi. U jerġa' jfakkarna li kelli niklu mid-dar għax għandna bżonnu jinbidel fina fil-metabolizmu tal-ġisem li huwa materja llum hemm u għadha m'hemmx. Imma li kelli niklu minn dil-mejda tal-artal jibdilna fih. Ejju ndaħluha ġo moħħna u nagħmlu tqarbina tajba, nippreparaw. U llum se ngħidilkom xi ħaġa żgħira. Fil-prattika ippruvaw u jimmakom ta' illi malli nitqarbnu u ftit wara l-Qudiesa. Noqogħdu ftit fiskiet u nagħmlu l-homework tagħna u nitkellmu miegħu u taraw x'differenza. Għax wisq nibża li m'għandniex fidi fl-Ewkaristija. Ejjew nidħlu fl-ispiritwalità. Jiġifieri mhux saw biss u mhux saw barra biss u mhux fuq il-bank biss u mort qudies u mort tapin għax jien għamilt sewwa, imma li dik it-tqarbina tibdilli ħajti issa. Tfejjaqli il-sieni, iddawwalli għajnejja, tnaddafni mill-lejra l-vendetta l-mibeda, teħlisni mid-dnub li qed idejjaqni, teħlisni minn dak kollu illi bih ħafna nies ma jafux fejn se jagħtu rashom. Iva ħbib tiegħi, tibdluha ma' xejn Qudiesa. Titilfuha qatt tqarbina u mela fuq it-television biss tqarbina l-Ewkaristija. Titilfu qatt hekk din it-tama sabiħa li toħroġ minn das-santwarju ta' Pinu fejn il-Madonna qed tgħidilna ejja għax min jiekol minn dal-ħobs ma jmutx imma jgħix u jgħix għal dejjem. Tafu għaliex? Għax Alla ma jmutx
U aħna nirċievu minn dan Alla li huwa mħabba. Dik li mħabba li ma tmut qatt. Xirridu iktar ġbejn. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Li jista' kollox, ħala jissema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx, mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. La veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li jum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben. U tkellem f'hom il-profeti, knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika. Nistaqar mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet. Nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Alla missier ħares lejn din il-familja. Hija familja sabiħa li jinġbart madwarek. Maħniex numri, aħna ġrajja, aħna persuni, aħna tiegħek. U l-lejla bil-fidu u l-fiduċja ħarresqulek it-talb. Iqaf mulej mal-Knisja kollha biex ma tieqaf qatt twassal ir-rigal sabiħ ta' Kristu fostna u magħna fl-Ewkaristija nitolbu. Il-ġranet li ġejjin, partikolarment it-12 ta' Awwissu, it-13 ta' Awwissu, huma ġranet illi se jittieħdu deċiżjonijiet importanti. Ma nixtiequx iktar inkwiet u gwerer u ġlied. U l-vendetta ma tibqa' tħalli l-ħadd jara. U lekkejjew nitolbu biex il-movimenti li qed isiru bħalissa ma jkunux preparamenti ta' armamenti, imma preparamenti għal dialogu, sens komun u paċi. Nitolbu lill-Madonna ta' Pino minn da santwarju għażiż. Nitolbu għalik li qed issegwina mid-dar. Int li qtajt qalbek, int li għandek mart terminali, int li rċevejt riżultati bes fuq saħtek, int li m'għandikx min jitlob għalik, int li tlabtu ma qlajtx biex bil-qawwa tal-Verġni mbirka insibu s-sens u d-direzzjoni vera ta' ħajjitna. Nitolbu. Tolbu għal saċerdot, il-parroċċa tal-Arb, wieħed mill-konfessuri hawnhekk li kien jiġi qarar Dun Mikil Kawki li daħal fil-dal tal-missier, waħda mis-sisters tal-Little Sisters of the Poor, Awċija mix-Xara li ddaħlet fid-dar tal-missier, Sister Imelda Mari. Nitolbu wkoll għal dawk li tilfu l xi ħadd għażiż, l-eżistana mejtin biex intmu lej tagħtihom il-premju tal-ġenna. Nitolbu. Issa ħnagħmlu ftit skiet, ejjew nitolbu għal xulxejn u nitolbu dak li għandna bżonn. Dan kollu nitolbulek bi Kristus Sidna. Amen.
xejn tagħna u kollox mulej l-offerta tiegħek. L-offerta tagħna il-ħajja tiegħek, il-ħajja tagħna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni, il-qas sagrifiċċju li se nofrulek, għamel li nkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej tajjeb ta' ġita s-salvazzjoni tagħna. Dejjem kull imkien inroddulek ħajr b'ibnek l-Aziz Ġesu Kristu. Bid-demm ta' ibnek, bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, erġajt ġbartna bħala uliedek minħabba dnub li kien fixilna u xerridna u minħabba l-mewt u għamilt minna poplu, grazzja, tempju tal-Ispiritu Santu li jservi għat-tifħir tal-erf u l-glorja tiegħek. Għalhekk ninaqdu mal-anġli, il-qaddisin, il-ħbieb tagħna li għandna fil-ġenna u magħhom bil-qalb intennulek. Qaddis. Għaddis ta' sew int mulej intlajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru inxandru bil-fed. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispiritu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Nitolbu għall-eżistana mejtin. Sister Imelda Bajada, il-kanoniku Dun Mikil Kawki. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek.
ħenna lina il-koll nitolbuk, għati lilna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, il-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatina jint minn dan il-ħobs, jek toqgħodu attenti f'din l-isbaħ talba li ħallilna Ġesu, it-tieni parti jekk tibda, ejjew ngħiduha bil-qalb. Missierna, jitqaddes ism, tiġi saltnati, ikun li tridin fis-sema hekk fl-ard, ħobżna ta' kuljum għatina llum. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba l-ħnina tiegħek il-paċi. Bijet il-gwerer mid-dinja, il-paċi fil-familji, fil-qlub, biex nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi tħariex lend nubietna. Ħares, lej il-fidi tal-Knisja tiegħek għat jaslim waqda li trid fint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi l-xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk mistiedna l-dilikla tal-ħaruf mulej. Qarbina ta' xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab f'dan is-sagrament tal-imħabba. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab f'dan is-sagrament tal-imħabba. O Ġesu, jiena nħobbok u għax inħobbok nali għax offendejtek. Nixtieq nirċevik ġewwa fija, ma nistax nirċevik fit-qarbin. Nirċevik spiritwalment b'din it-qarbina tax-xewqa. O Ġesu, ejja għandi. Irrid inħobbok issa. Irrid inħobbok dejjem iżjed. La tippermetti qatt li jiena ninfiret minnek. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu s-Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ejjew issa fiskiet kif smajna fil-Vanġelu tal-lum napprezzaw il-ħobs li jagħti l-ħajja bħalissa Ġesu ġie jżurna. Ejjew nitkellmu miegħu bil-fidi. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Ibqa' għejn mulej lil dawk li inti tgħajjex bid-don tas-sema kif qatt ma tgħidha tagħmlilhom il-ġid. Għatihom li jkun jistħoq ilhom il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Fil-waqt li nawguralkom hekk il-kumplament ta' dan il-jum u partikolarment għada l-għaqda tagħna mal-mulej il-paċi u l-ferħ, hekk issa fl-aħħar tal-qudiesa se ngħidu 3 Ave Marijiet b'talba illi tingħat partikolarment kienu jgħidu l-antiki tagħna ngħidu llum fil-kwindiċina, jiġifieri il-15 il-jum li jgħinuna l-15 ta' Wissu, lejt tas-sajf, Santa Marija. U għalhekk hekk inħeġġiġkom ħanitolbu għal xulxin dawn it-3 Ave Marijiet u mbagħad wara l-qudiesa kif nagħmlu kull nhar ta' Sibt min għandu xi talba speċjali, xi anniversarju, birthday, preżentazzjoni ta' tarbija, talba għal xi grazzja fejqan idħlu miegħi fil-kappella in-naħa ta' ġewwa fejn hemm il-kwadru mirakulus. Kompli nħeġġiġkom, sirna familja, nitolbu flimkien kemm tlabna bil-qalb, hekk komplu rsistu lil-bies diċenti fil-Knisja, kemm tgħinuna, kull meta titolbu magħna, kull meta nirrispettaw id-dar talla bħal mutapinu, tafu li hawnhekk jiġu ħafna nies minn kull rokna tad-dinja. U allura kif nilbsu, kif inġibu ruħna, kif nitolbu, nkunu qegħdin jew inqarbu jew inbedu. Aħna nixtiequ dak li tixtieq il-Madonna, li nġibula ħafna nies għal Kristu. It-3 Ave Marijiet tal-lejla primarjament għal paċi fid-dinja. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Ejdu miegħi, o Marija wisgrazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija ingawduk fl-eternità. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes Tapinu, il-firxet id-dija,
li tixet jimħabetek, o metana Marija.